l-għodwa tajba. Nilqakom għal qudiesa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti oġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti ritmu talina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti rġajt taħtinna triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ħanili tista' kollox, minnek ġej li l-fideli tiegħek jagħtuk servizz xieraq u ta' ġieħ. Għamel li mingħajr ebda tfixkil inħaffu biex niksbu il-wedet tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għalla miegħek jgħixu jsantan flimkien ma' l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostolu lil Filippin. Ħuti, jekk hemm fikom xi faraġ fi Kristu, jekk hemm xi kelma ta' ħlewwa fl-imħabba, jekk hemm xi xirka fl-ispirtu, jekk hemm xi ħniena u modrija, kunu fehma waħda u mlewni bil-ferħ. Ħajkolkom l-istess imħabba u ruħ waħda u ħsieb wieħed. Tagħmlu xejn pika ta' partit, anqas għal ftaħir fieraħ, imma kunu umli u kull wieħed minnkom iqis lil ieħor aħjar minnu. Ħadd minnkom m'għandu jfittex li jaqbillu, imma li jaqbel lil ħaddieħor. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Mulej, ħares li ruħi fis-sliem. Flimkien, mulej, ħares li ruħi fis-sliem. Mulej, ma tkabritx qalbi, anqas ma ntrefaw għajnejja, jien ma ġrejtx wara ħwejjeġ kbar, jew wara ħwejjeġ ogħla minni. Flimkien, mulej, ħares li ruħi fis-sliem. Imma żammejt ruħi fis-skiet u l-mistrieħ, bħal tarbija f'ħoġor omma, bħal tarbija miftuma, hekk ruħi ġewwa fija. Flimkien, mulej, ħares li ruħi fis-sliem. It-tama Iżrael fil-mulej, minn issa u għal dejjem. Flimkien, mulej, ħares li ruħi fis-sliem. Jekk iżommu fil-kelma tiegħi tkunu tassew dixxipli tiegħi jgħid il-mulej u tarfu l-verità. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lill-kap tal-Fariżej li kien stiednu, meta tagħti ikla jew pranzu tistedinx lil ħbiebek, jew lil ħutek, jew lil qrabatek, u anqas ġirinonja,
għax għandhom nejn imbagħad jistidnu lilek huma u hekk iroddulek il-pjaċir li tkun għamiltilhom. Al kontrarju, meta tagħmel iklas tieden il-foqra, il-matubin, it-sopop u l-omja u ħinijent, għax dawn m'għandhomx minn fejn iroddulek pjaċir bi pjaċir, imma jroddulek Alla meta l-ġusti huma għal-ħajja. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Dawn m'għandhomx minn fejn iroddulek pjaċir bi pjaċir. Dan hu li jgħid Ġesu llum fl-Evanġelju skont San Luqa meta jsemmi il-foqra, il-matubin, it-sopop u l-omja. Li huma nies li jekk inti tistidinhom għal ikla mhux se jkunu huma jistidnuk huma mbagħad minħabba s-sitwazzjoni tagħhom. U hawnhekk Ġesu jgħid lill-kap tal-Fariżej li kien stiednu biex meta jorganizza xi ħaġa jaħseb ukoll f'dawn in-nies u ma jagħmilhiex biskop illi tkun pjaċir bi pjaċir. Qed jgħid Ġesu kien messaġġ qawwi ħafna għal dan il-kap tal-Fariżej, għan-nies fi żmienu, imma wkoll għalina. U għalhekk qed jgħid xi ħaġa li lilna tiswilna ħafna fil-ħajja tagħna. X'qed jgħid Ġesu hawnhekk? L-ewwel ħaġa li fir-relazzjonijiet tagħna mal-oħrajn aħna noħorġu mill-mentalità ta' pjaċir bi pjaċir. Jiġifieri immorru lin minn dan jiena nagħmillek azzjoni tajba, xi ħaġa tajba biex inti mbagħad tbattili b'xi ħaġa tajba. Aw Ġesu mhux qed jitkellem fuq negozju u wisq inqas fuq negozju diżonest. Jiġifieri li jiena natik xi ħaġa li mhux suppost ma ħaqqekx biex tiegħek bidritt imma xi ħaġa minn taħt biex inti tagħtini xi ħaġa minn taħt u hekk ftehmna pjaċir bi pjaċir. Dik hija xi ħaġa ovvjament ħażina għax hija diżonesta. Imma hu qed jitkellem fuq xi ħaġa li mhix bil-fors ħażina tista' tkun tajba. Imma jridna li aħna dejjem aktar nitħarġu f'din il-mentalità ta' imħabba mingħajr kundizzjoni, ta' ġenerożità. U allura mhux jien nagħmillek xi ħaġa ta' ġid biex inti tbattili b'xi ħaġa ta' ġid dak l-iskop, imma mmorru lil hinn. Inkunu ġenerużi u fil-ġenerożità stess aħna insibu il-ferħ tagħna. X'qed jgħid iktar Ġesu? Qed jgħidilna biex aħna naħsbu f'dawk in-nies li huma fil-bżonn aw isemmi il-foqra, il-matubin, it-sopop, l-omja, seta' semma anki nies oħra Ġesu, imma qed jgħid aħseb f'dawk in-nies li huma fil-bżonn u jekk forsi ma tiftakarx fihom għax dawn ma jmissux normalment fil-ħajja tiegħek hawn min qatt ma jiltaqa' ma' xi wħud minn dawn, imma aħseb fihom int u ara x'tista' tagħmel għal ġid tagħhom. Ġesu meta jsemmi il-ħbieb tagħna, l-ħutna, rabatna mhux qed jgħid li dawn ma nistmawhomx in-nista ġewwa, anzi dejjem qalilna li l-imħabba trid tibda proprju minn dawk li huma l-aktar qrib tagħna. Imma qed jgħid biex aħna nwessaw il-qalbna biex ninkludu wkoll nies illi huma
b'xi mod jew ieħor fi bżonn, jew kultant imwarba fis-soċjetà, jew għandhom bżonn għajnuna. U biex aħna naħsbu fihom u mhux biss fit-talb tagħna li ħaġa sabiħa, imma anki f'dak li nistgħu nagħmlu biex ngħinuhom fis-sitwazzjoni tagħhom. U jgħid ħaġa oħra Ġesu li hija importanti wkoll, jgħid meta jitkellem fuq mhux pjaċir bi pjaċir, jgħid għax il-pjaċir irroddulek Alla meta il-ġusti huma għall-ħajja. Qed jgħid Ġesu illi aħna meta nkunu ġenerużi qegħdin nagħmlu xi ħaġa li biha nixbħu il-mulej li tant huwa ġeneruż magħna. Huwa hu li jroddilna għall-ġenerużità tagħna. Meta aħna nagħmlu pjaċir bi pjaċir hawnhekk se jroddilna xi ħaġa xi ħadd tiqafaw. Imma dak li nagħmlu b'ġenerożità, speċjalment ma' dawk li huma l-aktar fil-bżonn, hemmhekk qed nagħmlu xi ħaġa li tibqa' għall-ħajja ta' dejjem. Hemmhekk mhux investiment li jirrendi imma l-ikbar investiment il għaliex jiswa għall-ħajja ta' dejjem. Fejn hemmhekk meta aħna niltaqgħu mal-mulej meta jsejħilna għal għandu, dak li jiswa ikun propju kemm aħna nkunu ġenerużi u bħallu kbira u ngħinu lil dawk li huma fil-bżonn. Jew nitolbuh illum din il-quddiesa biex jagħtina qalb tixbaħ il-tiegħu, imħabba mingħajr kundizzjoni li hija mħabba vera, biex aħna nkunu ġenerużi bħalma urina u għallimnaw u biex f'din il-ġenerożità tagħna insibu tassew il-ferħ fil-ħajja tagħna. Nresqu issa it-talbiet tagħna lil Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-Evanġelu tiegħek lill-ġnus kollha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għatina mulej qalb tixbaħ lil tiegħek, qalb mimlija imħabba, ġeneruża li lesta tieqaf ma' dawk li huma fil-bżonn. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Jiena mulej biex kif urejtna inti fil-kelma tiegħek illum ukoll aħna ma naħdmux bil-pika, ma nkunux nies ta' diviżjoni, ma anzi strumenti tal-paċi tiegħek u tal-imħabba tiegħek. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għall-paċi fid-dinja, speċjalment tolbuk għal dawk il-pajjiżi bħall-Ukrajna u postijiet oħra li qegħdin ibatu minħabba l-vjolenza, minħabba l-mibeda, u nitolbuk biex ikunu ħafna dawk li jaħdmu ħalli jkun hemm il-paċi dawn il-pajjiżi. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-morda fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, nitolbuk biex huma jsibu l-għajnuna, l-appoġġ, is-solidarjetà li jeħtieġu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem inħarsu u nozzu il-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-istudenti u l-għalliema anke f'dawn il-ġranet fejn jieħdu ġranet ta' mistrieħ, nitolbuk biex jużaw dawn il-jiem ukoll ħalli jikbru fl-imħabba lejk u lejn l-oħrajn. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem biex inti tilqaħħom fi ħdanek u tagħti l-faraġġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għamel mulej li s-sagrifiċċju li sejrin inġeddu jitlaq quddiemek bħala offerta safja li tniżżel fuqna l-kotra ta' ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej għalla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li inti battunna bħala Salvaturu fid-dej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwielet minn Marija Verġni u għattem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli ta' smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati bħal-ħobs rat il-ħajr qasam, ta' li d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem id-demm li xeret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u l-qudiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqaddsa u mal-Marija ma' San Ġosepp, mal-Apostol Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rid li nitolbu bħal ulied tal-istess Missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi sant ngħatek,
ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum. Għafrinna dubietna bħalma naħfru li menu ħati għalina. La daħanniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa nkun inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejnu l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrit fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħid nobiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nobiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nobiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Kabbar fina mulej il-ħidma qawwija tiegħek u ġeddidna bis-sakramenti tas-sema biex bil-grazzja tiegħek nitħejjew tajjeb ħalli niksbu l-ġid imwiegħed il-min jirċevihom. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt
jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mti/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Dan ir-Rożarju f'dan l-aħħar jum ta' Ottubru nitolbu biex il-mulejjejna ħalli nissaħħu u nikbru fl-imħabba tagħna lejn Marija, l-Omm li tieħu ħsiebna u tħarisna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna u jqaf magħna. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna tubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba lil Sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, għafrina dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna
O Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minn nar tal-infern, ħuġġena l-erweħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Li konsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-sema ikda fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minn nar tal-infern, ħuġġena l-erweħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Għandisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għandisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrina dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġenera rebbieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Giuseppe ppreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semaj ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrina d-nobietna bħalma nafru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġenera rebbieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabuh fit-Tempju jiddisputa mad-dutturi. Is-sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semaj ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrina d-nobietna bħalma nafru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu.
Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkanti fost nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkanti fost nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkanti fost nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkanti fost nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija imbirkanti fosse nisam pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija imbirkanti fosse nisam pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija imbirkanti fosse nisam pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija imbirkanti fosse nisam pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna. U Ġesu offrinna dobitna, ħarisna minna tal-infern, ħurġena l kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku norfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk lajnin tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek, u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna d-nobietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u li ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitembin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missier Eternalla. Ħen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħen għalina. Spirtu qaddis Alla. Ħen għalina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Malla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Mill-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mela ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf.
Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tjiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka tar-rabta l-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisra minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ħen għalina. itlob għalina qaddisa u Malla, Biex ikun jistoqenna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddija tiegħek mulejjalna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħolalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu għalna nitolbuk bil-ħerqa intlaqwa fost iqtajja tas-sema, idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ ta' ninfel ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja l-ħnien l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turocco, Itlob għalina. San Paul Messina, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pesani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem mqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirek l-kbiru Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tlogħdu jistaħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.